F'Awwissu li għadda it-temperatura medja kienet ta' aktar minn 28 grad, jiġifieri grad Celsius ogħla mill-medja għal dan ix-xahar. Il-fattur li wassal l-iktar għal din ix-xejra iżda ma kienx daqstant it-temperaturi għolja ta' matul il-jum. Fi stqarrija l-Uffiċċju Meteoroloġiku qal li l-ogħla temperatura f'Awwissu leħqet is-36 grad Celsius. Żied jingħad li n-nuqqas tax-xita f'Awwissu kien fattur ewlieni għat-temperaturi għoljin matul dan ix-xahar, fejn is-soltu jkollna anke xi ħalbiet tax-xita, din is-sena kellna ftit irxiex fid-29 tax-xahar. Dakinhar ix-xemx staħbit xi ftit u għalhekk kien l-inqas jum imdawwal f'Awwissu. Wieħed mill-vantaġġi tal-ħajja fuq gżira huwa proprju dak li l-baħar qatt mhu wisq il-bogħod meta tinħass il-fawra tiela. U kull min kellu ċans jaqbes xi qabża fil-baħar li jdawwar l-Gżejjer Maltin seta' jħoss li għalkemm kien frisk bħas-soltu, il-baħar kien ftit aktar sħun mis-soltu. Fil-fatt it-temperatura medja tal-baħar kienet grad ogħla mis-soltu meta mqabbel mal-medja għal dan iż-żmien tas-sena. U kollox juri li din il-ġimgħa it-tem se jibqa' sħun mingħajr ma tagħmel qatra oħra xita. U bekk iġib fi tmiemu dan l-istaġun tal-qalb l-għawwiema li beħsiebhom ikomplu jgawdu sa tmiem il-ġimgħa li ġej meta nidħlu fl-istaġun tal-ħarifa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.